Id-Dipartiment tal-Akwakultura u s-Sajd ħabbar li l-istaġun tal-Lampuki li normalment jalaq fl-ħar tas-sena ġie estis sal-31 ta' Jannar wara talba li għamel mal-Kummissjoni Ewropea. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Akwakultura u s-Sajd Bjorn Azzoppardi qal li l-estensjoni ssir sa massimu ta' xahar biex tagħmel tajjeb għal jiem li sajjieda jkunu baqgħu fuq l-art. Din nagħmluha ħafna drabi anka meta naraw inħarsu lura lejn xejra tat-temp li jkun esperjenzajna f'dan l-aħħar xhur u nitolbu din it-talba sabiex il-ġranet li jkunu bil-maltemp fuq il-baħar nagħmlu ikonna estensjoni għal dan l-istaġun. Gilbert Balzan, responsabbli mid-Direttorat tal-Kontroll, qal li minkejja li l-lampuki li jinqabdu fil-bidu tas-sena jkunu kbar, dan ma jfissirx li se jintlaqat ħażin it-tkattir ta' din il-ħuta. Hemm il-xjenza li tajt li jkunu akbar imma tal-bajt l-iktar li jinqabdu jkunu dawk li ngħidulhom f'April Mejju jinqabdu bil-long lines. Is-Sur Azzoppardi qal il-ħidma tad-Dipartiment bħalissa affukata wkoll biex l-istaġun jibda jiftaħ qabel id-data tradizzjonali ta' nhar Santa Marija. Tibdil fil-klima, il-baħar qed jisħon, il-lampuki qed ipassi qabel minħabba il-bidla fit-temperaturi u allura aħna rridu illi kemm jista' jkun illi s-sajjieda li jkunu tant qed jistennew din il-ħuta kif ukoll id-domanda mingħand il-pubbliku in ġenerali nimmassimizzaw il-qabda ta' din il-ħuta. Għali fuq din il-kwistjoni qed issir kemm ħidma xjentifika u anki politika fejn ittellat kemm quddiem il-Kummissarju għas-Sajd u l-Oċeani Kostas Skadis u anki fil-General Fisheries Commission for the Mediterranean f'Novembru li għadda li tinkludi anki pajjiżi tal-Afrika ta' fuq.